Ninsabu fit-Teatru tal-Istitut Kattoliku Furjana. Ta' kull sena f'dan it-teatru ssir il-pantomima tal-Miliet. Ħafna minnkom tattendon din il-pantomima, biss illum ħanurkom ftit minn wara l-kwinti x'isir biex tittella din il-pantomima għal din is-sena bl-isem ta' Pinocchio. Ejna naraw flimkien. Mela, ninsabu fi dressing rooms fejn Ina Rubinic ma nafx għal kemm il-sena qed tipparteċipa f'din il-pantomima. Din is-sena kif għatilkom l-isem ta' Pinocchio. Nsellimlek Ina. Nsellimlek Herman. Jaqbdu miegħek hawn. Ma xkom ħajħalu nikwid. Nagħmel l-intervista. Għax ħaġek tinżilhom għasel. Toni dak, Eżatti. Toni. Din is-sena. Din is-sena l-feri. Il-feri. Il-feri. Karattru xiex? Le, tajba. Il-feri tajba. Il-feri tajba. Imma meta taqbżilha. Ersaq, warrab, ħajkonna nieqfu hawnhekk ħalli immorru naraw issa. Ħabib tagħna Toni x'parti se jagħmel, mhux imorru. Pantomima mingħajr id-dama ma tkun xejn. U għal tieni sena konsekuttiva għandna lil ħabib. Ta' dama? Ta' dama. Għadin naftit ta' dama. Jiena propjament mhix ta' dama. Le? Jiena dama, però jisimni Roxanne. Roxanne, isem sabiħ Roxanne, allura inti x'ħekun il-wol tiegħek fil-Pento, Roxanne. Jiena nġenna l-irġiel warajja. U Pinocchio. Pinocchio spiċċajt f'sitwazzjoni fejn se jkolli nieqaf mill-xogħol tiegħi ta' dancer u nispiċċa nagħmilha ta' mama, ta' mara tad-dar eżattament. Però peress li qatt ma esperjenzajt ix-xogħol tad-dar kif tkun mara normali tad-dar, qed nibża illi ma nidrax fi xogħol ta' mara tad-dar normali, ifhimni, m'iniex normali nagħmel xi nofs nar b'sidri mal-kuker naqli u nsajjar, tifhem jiġifieri din ħadd tkun l-ewwel darba għalija. Grazzi Roxanne, mela ma Roxanne niltaqgħu fil-pantomima ta' din sena b'isem Pinocchio. Mela għandi tliet atturi oħra miegħi pratikament ġejjin verjat hawnhekk. Lest inti kif inti? Le, għat jonqos oħra. Is-sofa tqaxxu ma. Le, xina l-Wolf, allura all right. Irdu nżidu miegħu dak. Mela, esperjenza tiegħek għal din is-sena f'din il-Pento, is-sena oħra ma ħadd semmin għalija inti. Oħra le, sena ta' qabel kienet l-ewwel esperjenza fil-Pento, dejjem xtaqt li nkun. Impenn. U impenn totali, voldiri, u għalhekk ma kien bdejna. Nabdu miegħek hawn. Għax hawn kulħadd għandu isem, minnu l-aħmar, minnu blu, minnu imma l-aħdar jispikkaw. Din hija t-tieni darba li qed nieħu għandi parti iktar impenjattiva milli kelli l-aħħar darba. Il-Pento hija sabiħa, il-fatt li għandek il-kuntatt man-nies dirett minn fuq il-palk huwa għall-attur u għal min qed tieħu sem jieħu pjaċir. Plus li naf li minn kull min jiġi, dawk kollha li jkunu preżenti, mhux ġejjin biex jaraw biss, imma se jkunu kważi involuti f'kull ma nagħmlu. Jekk hemm song hija song li żgur jaf kulħadd, allura kulħadd jista' jkanta. Jekk hemm moviment kulħadd huwa involut fil-moviment, jekk hemm ċajta kulħadd se jitħaq. Allura n-nies li qegħdin hemmhekk żgur se jkollhom kuntatt ma' dak kollu li qegħdin nagħmlu. L-appell tagħna ejja wara li l-Pento u x'vera. Ma jistgħux Salam. Salam. Jien ma fadal xejn niktar xnejt. Għal kollox hu, bażikament. Salam. Jeqret. Bosa ħadidna kollox, l-Wolf. U inti. Jien ħankun il-Pussy, il-partner tal-Wolf. Ipprova waqtaw min idi. Ma tantkomx tastataw. Din hija s-sabiħa tagħna Julie Pomorski fejn għandha parti jibsa ħafna din is-sena fejn ħatamel is-Saħħara. Nsellimlek Julie. Nsellem lilek, dis-sena għandi parti naqra differenti. Sena oħra kelli karattru ta' Grace Bond. Sena tawni parti naqra aktar diffiċli. Saħħara mhix Saħħara komuni, hija Saħħara qisna. Kattiva ma kattiva? Kattiva u ħadra ħafna. Julie, l-aħħar komment tiegħek minn għall-telespettaturi għaliex għandhom jiġu jaraw din il-Pento. Ovvjament din hija Pento li ħafna nies ifittxuha, ġifieri probabbli nies li qegħdin jaraw ġa naħseb għamluha fatta li ġejjin. Jekk ma naħsibx li jekk hemm min forsi għadwa jaħsibha ngħidilhom biex jiġu għax ħadd jitqu żgur. Grazzi Julie, grazzi mill-qalb u nawgurawlek minn qalbi kull suċċess għal din il-pantomima dan is-sena.
Wix familjari ma'kom telespettaturi bla dubju huwa dan l-attur li għandi dejja hawnhekk. Jien jonqos magħkom Brian il-verità. Mela, Brian illi għalmi ma jafx forsi ilu ħafna jipparteċipa f'din il-pantomima naħseb li hija s-sitt darba brek mis-sesba. Seba waħda di. Seba. Din is-sena għandek karattru differenti mill-oħrajn? Iwa, xina dejjem jew nkun il-bedi jew hekk, darba naqxej Guti. ħanajt. no. Imma f'xeħin ħankun naqbedi ta' Imma rġan sil-gudi imma. Il-parti tiegħi fil-fatt ħatkun m'għandix taqsam eżatt mal-istorja ma mbagħad Pinocchio jiddeċiedi li ikun tkun jaf u x-xorti tiegħu. Jiena ma naqra x-xorti, ma naqra l-futur. Interessanti. Ngħidu se jiġri l-għada. Għal-tomorrow, dejjem għal-tomorrow, ngħidu se jiġri. Grazzi Brian, forsi aħħar kumment tiegħek lit-telespettaturi. Le, importanti li jiġu għax huwa xi ħaġa ta' divertiment. Il-pantomima llum saret isa kull sena hija differenti minn play normali, minn kummedja normali, għandek live orchestra, live music, żeffjena, make-up, kollox ħaj, u hija differenti għal min anke law kien nies li forsi t-teatru qatt ma ġew, huwa tajb li jibdew minn Pento, għax Pento hija divertiment żgur. U jekk intom għandkom it-tfal u rridu tħajruhom jibdew imorru teatru importanti li ġibuhom għal-mienu darba fis-sena jaraw il-pantomima tal-miliet. Uħed mill-atturi wkoll f'din il-Pento huwa wiċċ familjari ħafna magħhom il-telespettaturi Guido Fenek illi l-lum ġurnata b'esperjenza vasta wara jismu fejn jidħol teatru. Guido, din il-parti li għandek f'din il-Pento, x'inhi? Il-parti ta' Geppetto, niġi Missier Pinocchio, jew inkella Missier Putattiv taqbad tgħidlu. Missier Putattiv, naħsebu. Propja mhux nagħmlu, naħdmu mhux nagħmlu, qed tifhimni. Missieru ma insomma jgħidu li Geppetto missieru. Naf li qed tieħu gost din il-Pento, naf li kienet ukoll esperjenza li dħalt ukoll fl-aħħar ftit ġimgħat din il-Pento u x'vera. Qed inti tajjeb ukoll, tifhimni ftemna bejnietna, tifhim naħdmu flimkien biex il-prodott joħroġ tajjeb. Simon Kurmi wara ħafna nuqqas ta' snin xejdu hekk fil-Pento reġa' ritorna din is-sena. Nsellilu lek Simon qed ngħid sew wara ħafna nuqqas ta' żmien. Seħe li qiegħed nektja fil-Pento speċjalment, naħseb l-aħħar jekk tiegħek ġo Pento naħseb ilu xi 18 snin. Kif qed tħossok? Għajjien għax tinvolvi ħafna xogħol, tiktar ġimgħat minn play normali, għandek il-kant, għandek xi passi ta' sfin, niprova. U ovvjament għandna dawk il-performances kollha, issa nisperaw li kemm saħti il-moral u l-gosti tieni, però nista' niggarantixxi illi minn ħajġiela għall-Pento sejħu pjaċir. Rej, din il-Pento din is-sena naf li kellek challenge mqarbin għandek naqra atturi mqarbin hawnhekk. Daħlu fil-karattru. Daħlu fil-karattru li anke meta ma nkunux qegħdin fuq il-park, għadhom għaddejjin bil-botti bejniethom. Tajjeb immudak. Tajjeb. Atmosfera sabiħa. Jgħixuha. Rej, naf li kien challenge għalik din is-sena, naf li lek taħdem ħafna fuq flimkien ma' Pawlu. Kummenti tiegħek fuq din il-Pento din is-sena. Fim il-preparamenti tagħha dejjina li bdejna kważi iktar minn 6 xhur fuq kidba u fuq kollox. Bħala Pento kif qed naħdmu hija divertenti ħafna. L-istorja ta' Pinocchio kif nafuha, però mbagħad hemm dawk l-affarijiet li ndaħlu affarijiet kurrenti li qed jiġru jkunu attwali. Attwali li qed jiġru madwarna Malta. U tista' tgħid li as we went along, ġifieri konna qed nagħmluha kull darba, nżidu ċertu affarijiet. Jekk fil-pajjiż inqala xi ħaġa, naraw kif nagħmlu ndaħluha fiha. U daħ jibqa' jsir ġifieri sal-aħħar performance. Ma nistax nagħlaq dan il-feature billi ma nippreżentax lill-ħabib tagħna Pawlu Testa li huwa l-moħħ wara kollox. U wara din il-Pento. Pawlu, l-għonet, grazzi mill-qalb tal-li u koll oġbok t-support il-program tagħna fl-imkien u grazzi mill-qalb u koll fisem il-telespettaturi u l-udjenza Malti għal joġbok terġa' tella pantomima oħra għal din is-sena. Din is-sena naf li għandek impenn mhux ħażin ukoll, naf li preparamenti jessuma prattikament lesti, jkun baqa l-aħħar taċis tal-aħħar. Fil-fatt dina jumej biex 30 biex nibdew u ta' fil-axħar ġemat inti l-axħar ġematejn. Da' xejn jibsat kol. Literalment jgħajuk, ġifiri, meta taqqat kollox ma' xulxin, il-preparamenti ta' 3 xhur, ċerti preparamenti kunu l-lum sejri minn Marzu, tittaqqat kollox f'dal-ġrani ġifiri, minħabba li ħana m'għandniex il-fortuna li konna teatru
mad-dispożizzjoni tagħna fit-tul. Pawlu, qabel nagħlqu ngħaddu telespettaturi meta huma il-ġranet u meta ħtibda l-ewwel performance ħalli dak li jkun ukoll jista' jidħol aktar dettalji anki fuq il-website tagħkom mhux vera. Fil-fatt tibda ħadd li ġej b'żewġ rappreżentazzjonijiet ħadd li ġej 22 ta' Diċembru. Waħda fl-10 ta' filgħodu li dik dejjem ikollha prezzijiet speċjali. Ikonna oħra fl-4 l-ħadd u mbagħad inkomplu fil-Boxing Day b'żewġ rappreżentazzjonijiet waħda fis-7:30 u l-oħra fis-7:30. Mbagħad għandna l-ħamis, il-ġimgħa, is-sibt u żewġ rappreżentazzjonijiet il-ħadd u fit-30 it-tnejn. Dak ikunu kuljum minn Boxing Day sa 30 ikonna rappreżentazzjonijiet kuljum. U mbagħad inkomplu il-ġimgħa 3 ta' Jannar, is-sibt 4 u żewġ rappreżentazzjonijiet oħra il-ħadd 5 ta' Jannar. U mbagħad ikollna l-aħħar weekend ta' 12 ta' Jannar. 12 dejjem ikun hemm żewġ rappreżentazzjonijiet il-ħadd. Mela bekk it-telespettaturi tagħna m'għandhom skuża li xi ġurnata żgur isibu żgur kull ma għandkom tagħmlu għal booking jew tmorru it-Teatru tal-Istitut Kattoliku l-Furjana fil-ħinijiet normali tal-ġurnata u x'vera. Anki filgħodu wkoll qed jgħidli Pawlu jew inkella tistgħu tidħlu fuq il-website tat-teatru jew inkella www.kumpanijatjatruljar.com li se tieħu xera ġdida. Ovvjament hemm iktar informazzjoni b'din il-daqsxejn id-dera tagħha. U jew inkella www.activemalta.com jew www.istitutkattoliku.com. Minn hemm dejjem tista' tibbukja dirett online li huwa llum huwa l-iktar mod komdu li tibbukja. Tieħu l-biljetti dak il-ħin stess, tħallas bil-kart, tieħu l-biljetti dak il-ħin, tipprintihom u tibqa' diħel fit-teatru m'għandek għalfejn tmur il-booking office. Assolutament. Biss għal min m'għandux aċċess għall-internet Pawlu wkoll jista' jċempel u x'vera. Jċempel jew 21223340 jew il-booking office 21238429. Grazzi Pawlu, grazzi lilkom telespettaturi u bekk nagħlqu din l-intervista għal din il-pantomima ta' din sena ġewwa t-Teatru tal-Istitut Kattoliku l-Furjana b'isem Pinocchio. Grazzi mill-qalb.